Minkejja l-pandemija tal-coronavirus, inizjattiva nobbli li mbdiet mill-Kumitat Sezzjonali tal-Partit Nazzjonalista fin-Naxxar 26 sen ilu, dik ta' għoti ta' donazzjonijiet mill-laqdiet naxxarin għal karità, żammet posta xorta waħda fil-kalendarju annwali tan-naxxarin ftit jiem qabel il-festa ta' Marja Bambina, iċċelebrata fl-istess lokalità. Dan hekk kif il-ħadd filgħodu, propju fl-aħħar salve tan-novena tal-Festa tal-Vitorja, il-Kunsill Lokali tan-Naxxar laqqa lil-laqdiet naxxarin quddiem is-sede tal-grupp tal-Scouts biex jiġu offruti donazzjonijiet lil Malta Community Chest Fund, kif spjegat is-Sindku Anne-Marie Muscat Fenikadami. Għanna namlu mezz li namluha din l-attività għalla volja fi żmien mhux opportun ħabba l-pandemija xorta minnija barra, stidinna rappreżentant minn kull NGO u soċjetà ħalli ikun hawn inqas nies u bekk stajna nagħmluha wkoll. Importanti li kull qatra tot, allura il-Community Chest Fund li għandha nfiq ta' miljun fix-xahar għandha bżonn kull tip ta' donazzjoni u aħna din hawnhekk biex ngħinu. F'diskors li għamlet waqt loti ta' donazzjonijiet, Anne-Marie Muscat Fenikadami saħqet li din l-attività ta' solidarjetà fi żmien ta' festa bidlet dan iż-żmien diffiċli u ta' sfida għal rax ta' dawl u għaqda briż dawk li huma fil-bżonn. Irrimarkat kif il-Kunsill Lokali tan-Naxxar kien hemm għan-naxxarin fi żmien ta' sfidi b'numru ta' inizjattivi, fosthom it-tqassim ta' numru kbir ta' xirijiet tal-anzjani u dawk vulnerabbli li ma setgħux joħorġu minn djarhom minħabba l-pandemija. Jilqa' dawn id-donazzjonijiet kien hemm il-President ta' Malta, George Vella, li fid-diskors tiegħu faħħar l-inizjattiva nobbli tal-Kunsill Lokali u laqdiet, filwaqt li ħeġġeġ lil irħula oħrajn biex isegwu dan l-eżempju u anke huma jkunu solidali mal-Community Chest Fund, partikolarment għaliex l-ispejjeż qegħdin dejjem jiżdiedu. Fost dawk li offrew id-donazzjonijiet tagħhom kien hemm is-Sindku, il-Kunsilliera u l-istaff tal-Kunsill, l-Arċipriet u l-Kapitlu tal-Kolleġjata ta' Marja Bambina, każini politiċi, sportivi, kulturali u soċjali, flimkien ma' ta' deputati tal-Partit Nazzjonalista.